Gloria l-Alla fil-għoli ta' smewit u l-paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, naduraħuk natuġieħ u nroddu lek ħajr għal-gloria kbira tijak. Muli għalla sultan ta' s-sema, għalla missir li tista kollox, muli ben wahdini Ġesu Kristu, muli għalla ħaruftalla ben il-missir, inti tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet ta' dinja il-qat tal btana, inti qiegħed fuq il-lemin tal-missir ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek fl-għoli Ġesu Kristu u mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missir Alla. Amen.